Saperess illi illum u koll jum San Valentino. Hemm xi ħadd ieħor li tħobbar għall-mama u l-papa jew? Le, le, le. Le, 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 le. Le, le. Xejn, żgur. Żgur, żgur. Ah, ok, ok. Għedna forsi ma tafx kif ta' jum San Valentino. Joħroġ xi ħadd ieħor għax kien fadal sejt vojt. Imma insomma, imma naf li darba. Darba kienem xi kantant tal-Eurovision kien ikkompeta kontri Kruslan jismu tal-Belarus. Dak kien jisur jrid jidħollok hu. Le le, għandna ritratt kien xtralek soft toy daqs dinja, ma nafx hekk nistgħux narawh. Ux dak hu kien xtrawlek. Iva. Ma nistgħux narawh, insomma, jekk jidher isoqgħod tara qajb marah kemm hu kbir. Imma. Imma insomma mela m'hemmx, m'hemmx ta' ma jimpurtax, ma jimpurtax. Ismaj Isaiah. Kif inti? Orret, ta' mux ħazin. Inti vera t-sapportja, u t-qassam il-posters u t-printi għat-tickets u t-ux. U tara li kullħat ġi fil-ħin u t-irlanġa trasport. U ma, u fejn tkun, ma toqgħodx tgħidilhom li joħtok u xiegħek. Le, le, le. Ma tgħidilhomx. Mejk xa qed jgħid kontrija jew hekk? Niddejjaq hu. Tiddejjaq biss u tagħlaq ħalek hekk jew tiddejjaq? Le, le, niddejjaq u forsi ngħid xi ħaġa. Forsi ngħid xi ħaġa. Minux kontu qed tieklu l-McDonald's u għaw, insomma. Ġara. Mlux jiena u sieħbi hemm. Konna din niklu il-McDonald's u kien hemm. Tortijej. Kien hemm wieħed. Skużawni. Kien hemm wieħed faċċa ta' tagħna. U beda jgħid fuq oħti li l-ewwel waħda li ma kienx diska l-favorita u għall aħħar titla' biha barra minn Malta. U qed tisimgħu inti? U msomma, u mbagħad sieħbi li għad hemm. Għalilhom intħu destiny, għalija bdejt biex waqgħu ċajt. U baqa' sejjer intħu destiny, u l-ieħor sar aħmar naru. Oħġ bidek, u tiegħek salin, oħġ bidek. Isma, mela allura inti wkoll kont fl-udjenza dakinhar, nhar isib li għadda fil-finali, u fl-udjenza kien hemm ukoll in-nanna ta' Erika din li se naraw xejn biex nitfhimu. Nanna ta' Erika, Erika qudimne. Dinja n-nanna ta' Erika tistenna l-Ben Kamil għax hu jdum ħafna biex jgħidha biex jkrea suspans. Jgħid isem eżatt fil-moment li eżatt fil-moment dik melodi kienek ġol mikrofon ta' destini. Dinja n-nanna ta' Erika fil-moment fejn Ben Kamil kien se jħabbar li rebħet destini. Arawa da' xejn, hemm moment kbir. Qabel ma nieqfu minn mal-familja u nkomplu bil-programm. Melodi trid tgħidilna xi ħaġa jew le? Le, ħsibtux se jiġri ma jimpurtax allura ġibna klip ta' Melodi tipprova tkanta. Arawa. Oh no no. No no no. No no no. Mama so. Dik mini, Melody. Mini. Grazzi ħafna tal-li kontu maħna, nistidnek destini biex tibqa' hawnhekk. Nirringrazzja il-dawn l-sponsors, il-Go, il-Delikata, il-Primavera Caterers li tuna l-ikel, il-Paolo Target li bnilna set, il-Likebs li wasluna kull fejn ikollna bżonn immorru, il-Marks and Spencer għal-ħwejjeġ u għal dal-programm nirringrazzja b'mod speċjali l-Element Occasions, with Toilent, il-Levy Warehouse, il-Logo Graphics. Ngħidilkom aktar tard x'tawna dawna xi rid nerġa' nsemmihom għax għenuna ħafna. Għal destini u għal familja tagħha llum għandna tliet hemper speċjali apposta lilkom, hemper bil-pasta rumma bit-Taste of India Curry Sauces u farkjoni extra virgin olive oil, hemper bimbi delikata classic collection u hemper bil candy gel kif ukoll għandna ktieb għal destini grazzi għal agenda bookshop.
Fadal ħafna. Ibqgħu hemmhekk, aħna ħammorru qfaq qasiru x'hekk naħseb, meta niġulura ira l-Oscar Charles dal-CEO tal-PBS u aktar tard live hawnhekk. Destiny mal-finalisti l-oħra tal-X Factor, Justin Shorfit, Fate u Kyle. Kollha se jkunu live hawnhekk qudiem l-udjenza inkredibbli. Ibqgħu hemm niġu minn ftit ieħor.